Fir-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali żvela kif deċiżjonijiet dwar ix-xiri ta' mijiet ta' miljuni ta' euro f'żejt kienu jittieħdu b'interventi ministerjali b'nuqqas ta' dokumentazzjoni xierqa u f'ċertu każijiet ingħataw tenders lil kumpaniji li ma tefgħux l-aħjar offerta. Ma li ħarġu dawn il-konklużjonijiet il-Partit Nazzjonalista prova jiddistakka ruħu mill-istituzzjonijiet indipendenti tal-Awditur Ġenerali. Simon Busuttil tenna li r-responsabilità għal dak li sab l-Awditur kienet diġà ntrefat għaliex il-Partit Nazzjonalista kien tilef l-elezzjoni ġenerali. Il-Kap Nazzjonalista mar pass oltre u saħansitra prova jitfa' dubji fuq ix-xogħol tal-Awditur Ġenerali. Kif tagħmel rapport bħal dak u inti ma titkellimx man-nies illi kienu responsabbli minn dak il-qasam. Hemmhekk għad għandi mistoqsijiet jiena. Il-pressjoni fuq l-Awditur Ġenerali ssuktat fil-ġimgħat ta' wara, mhux biss mill-Partit Nazzjonalista, iżda anka minn kwartieri qrib tiegħu. Pippo Pandolfino, ex uffiċjal finanzjarju tal-Ene Malta, saħansitra wasal jgħid li l-kritika tal-Awditur Ġenerali dwar it-taħżiż tal-minuti ma kienx ġustifikata għaliex skont Pandolfino dawn ma kinux minuti iżda noti personali. It-tweġiba tal-Awditur Ġenerali kienet ċara ħafna, noti personali toħodhom miegħek u ma jkunux issiġillati f'envelope maqfulin f'sejfu iffirmati. Din il-pressjoni li qed jaffaċċja l-Awditur Ġenerali huwa eku ta' meta ppreżenta rapport ieħor dwar loti tal-kuntratt tal-estensjoni tal-Power Station f'Delimara lill-kumpanija BWSC. Dak iż-żmien wara investigazzjoni ta' 11-il xahar, l-Awditur Ġenerali kien ikkonkluda li l-kuntratt kien messu twaqqaf u ħareġ mill-ġdid. Fil-każ tal-BWSC, l-Awditur Ġenerali kien żvela diversi irregolaritajiet, nies li ma kkoperawx fl-istħarriġ tiegħu u allegazzjonijiet ta' korruzzjoni. Taħt l-istess Ministru, l-istess Chairman u l-istess uffiċjali fl-Ene Malta li llum jinsabu taħt il-lenti b'rapport ġdid tal-Awditur Ġenerali kien intqal li hemm id-duħħan iżda ma jistax jinstab in-nar. Anke f'dak iż-żmien il-Partit Nazzjonalista u kwartieri qrib tiegħu ippruvaw jiddistakkaw ruhom mill-Awditur Ġenerali u baqgħu jiddefendu sal-aħħar nett id-deċiżjoni li tinxtara Power Station li taħdem bl-aktar żejt li jniġġes. U f'dan il-kuntest li matul il-jum ta' It-Tnejn se jibda jitlaqa l-Kumitat parlamentari għall-Kontijiet Pubbliċi. Bl-Awditur Ġenerali jkun l-ewwel wieħed li jidher qudiemu biex jispjega aktar fid-dettall in-nuqqasijiet serji li sab fil-proċess tax-xiri taż-żejt.